Għal darbohra nilqakom għal dana il-programm is-26 wieħed f'dina is-sensiela f'dina il-mixja ta' 49 jum li qed nagħmlu fl-att ta' l-Omer li għandu jwassalna għal jum 50 li hija l-festa ta' Pentekosta. Ma ninsewx li dan huwa kmandament li Alla stess ordnanna biex noddu 50 jum mill-għada tal-festa tal-ħobsażmu, il-50 jum ikun jum Pentekoste u li hija festa ta' Alla l-Missier u li Alla għalinna biex niċċelebrawha minn ġenerazzjoni għall-oħra. U għaldaqstant aħna ta' Malta Messjanika hekk nagħmlu u sabiex nimxu mal-kmandament ta' Alla u noddu l-Omer kull jum qegħdin intellaw skrittura u nitkellmu fuqha sabiex flimkien nikbru u nimmaturaw fil-kelma ta' Alla u għaldaqstant nistgħu issa nersqu aktar qrib Alla, nsiru nafu aktar Alla minnu u importanti li nsiru nafu aħna minn aħna f'Alla l-Missier permezz ta' Jaxxua li huwa il-Messija ta' Iżrael, is-Sid u s-Salvatur tagħna. L-iskrittura li ħaddillhom se noħodha mill-Vanġelu ta' Luqa kapitlu 2 u ħanaqra żewġ difrus, vers 40 u vers 50. Vers 40 jaqra hekk: U t-tifel baqa' jikber u jissaħħaħ mimli bl-elf, u l-grazzja ta' Alla kienet fuqhom. Vers 50: U hekk Jaxxua baqa' jikber fil-elf, fis-snin u fil-grazzja quddiem Alla u quddiem il-bnedmin. Interessanti daw iż-żewġ tifrus meta qed jgħidilna li Jaxxua kiber. Imma min-naħa l-oħra il-kelma ta' Alla hija sikta ma tgħidilna xejn fuq it-trobbija fuq iż-żmien ta' meta kien żgħir Jaxxua. Nafu li meta kellu sentej ftit wara ittieħed ġewwa l-Eġittu u mbagħad inġib lura meta miet Erodi li nafu fuq huwa dakinhar li kien qiegħed fit-tempju u ommu missieru ħasbu li tilfu Ġuseppe u Marija u mbagħad marru jisibuh jiddiskuti u jitkellem ma' l-istudjużi tal-liġi tat-Tora. U mbagħad minn hemmhekk kull ma nafu x'ġara meta kellu 30 sena. U l-pija l-komplement minn bejn is-sentej sakemm kellu daw 30 sena il-kelma ta' Alla hija letteralment silenzjuża fuq il-ħajja ta' Jaxxua. Li nistgħu ngħidu żgur li Jaxxua f'Iżrael tal-ewwel seklu żgur li kellu trobbija sempliċi ħafna. Imma għalkemm kellu trobbija sempliċi ħafna nafu li Jaxxua bħala persuna kien il-qudiem ħafna iktar minn normal fl-esperjenza tiegħu u fis-sustanza tiegħu. Jaxxua kiber bħalma anzi qrajna f'dana il-vers it-tifel baqa' jikber u jissaħħaħ mimli bil-elf. Meta nħarsu lejn il-ħajja ta' Jaxxua, ħafna jaħsbu li aħna qatt ma nistgħu nilħqu nimxu wara l-eżempju tiegħu. Ma ninsewx illi huwa Jaxxua stess li qalilna imxu warajja. Ma ninsawx illi l-Apostlu Pawlu stess għalinna biex nimxu warajh kif hu jimxi wara Jaxxua. Xirrid ngħid mhijiex problema, mhijiex diffiċli biex nimxu wara dak li s-Sid tagħna għallimna u għalilna biex nagħmlu. Ħafna fil-fatt jinsew illi Jaxxua bħala tifel kiber b'saħħtu fl-istatura tiegħu u sar raġel. Hekk għadna kif rajna f'Luqa 2 vers 40 u t-tifel baqa' jikber u jissaħħaħ. U bħalma kiber ukoll fl-età, Jaxxua kiber ukoll f'saħħtu u naraw ukoll anke fil-erf tal-kelma ta' Alla. Għaldaqstant, dak li tgħid l-iskrittura fuq żmien ta' żvilupp ta' Jaxxua għandu itina konfidenza. Il għaliex li nikbru minn tfal insiru adulti huwa xi ħaġa normali. Għaldaqstant bħal Jaxxua aħna nistgħu neqgħu nikbru u nissaħħu, nikbru u nkunu b'saħħitna. Għaliex dan huwa l-proċess tal-ħajja, xejn straordinarju, xejn ta' barra minn hawn. Bħalma Jaxxua kiber minn tifel għal adult hekk ukoll aħna minn tfal nikbru u nsiru adulti. Bħal Jaxxua il-proċess
tagħna biex meta nikbru huwa proċess naturali. Nikbru, nissaħħu u nsiru għall-dastant adulti. U l-istess bħal Jexua min-naħa l-oħra, aħna nistgħu nirċievu l-erf u il-favuri talla meta nażlu li nimxu wara Jexua. Għalhekk Jexua għalilna nimxu warajja, jekk aħna nimxu warajh bħalma qed naqraw illi kien mimli bil-erf tal-kelma talla, hekk ukoll aħna bir-rivelazzjonijiet li Alla stess tina meta nistudjaw il-kelma tiegħu u ngħixu il-kelma tiegħu, hekk ukoll aħna wkoll nintlew bl-erf u l-grazzja ta' Alla wkoll taqa' fuqna. Aħna wkoll nafu li ngħaddu minn ġurnata l-oħra biex ma ngħidx minn sekonda l-oħra permezz tal-grazzja ta' Alla. Nafu li huwa biss Jexua il-Messija li huwa benju. Nafu li huwa biss u li ħaqqu it-tifħir u l-qima tagħna. Nafu li huwa biss huwa il-Messija ta' Iżrael. Ma nistgħux qatt inkunu f'dak il-level. Nemnu li fih deret pereżempju il-glorja divina ta' Alla. U laqat mhux se jkun hemm ieħor bħalu. F'dan l-aspett mhux se jkun hemm ħadd ieħor bħalu. Mhux se jkun hemm Messija ieħor ta' Iżrael għax Jexua huwa l-Messija tal-poplu ta' Alla ta' Iżrael. Mhux se jkun hemm ħadd illi jistħoqlu t-tifħir u l-qima tagħna bħalma ħaqqu t-tifħir u l-qima tagħna Jexua. M'hemm ħadd fid-dinja li fih deret il-glorja tagħha bħalma deret fi Jexua is-Sid u s-Salvatur tagħna. U għaldaqstant ħafna jaħsbu allura li għax Jexua kien da kollu aħna ma nistgħux inkunu ugwali miegħu. Il-mistoqsija li rridu nagħmlu hija din, il-fatt li Jexua huwa uniku ifisser li aħna qatt ma nistgħu nimxu fil-passi tiegħu. Nerġa' ngħidu qed nagħmel enfasi. Mhux hu stess għalilna imxu warajja biex nimxu fil-passi tiegħu. U allura aħna għandna t-tama li nistgħu ngħixu ħajja qaddisa u ta' devozzjoni lejn Alla bħalma kien jgħix Jexua. Iva nistgħu ngħixuha. Jekk ma ngħixuhiex huwa għax aħna nażlu li ma ngħixuhiex. Jekk nafu li Jexua kien bla dnub, aħna għaliex nagħmlu dnub? Għax aħna nażlu li nagħmlu d-dnub. Għaldaqstant nafu li Jexua biss huwa mingħajr dnub. U għalhekk huwa s-Sid u s-Salvatur tagħna permezz tiegħu aħna salvi. Imma ma jfissirx li ma nistgħux nintlew bil-erf spiritwali, ma jfissirx li Alla ma jtinix revelazzjoni tal-kelma tiegħu u għaldaqstant nistgħu nikbru fil-erf tagħna. Dejjem bħalma dejjem ngħid mhux li naqraw il-Bibja ma li ngħixu il-Bibja. Illa għaliex Jexua dik li kien jagħmel, Jexua kien jaf it-Torah kollha, Jexua huwa t-Torah ħajja fil-fatt, imma bħala bniedem kien jaf it-Torah kollha, imma kien jgħixha mhux sempliċement jafha. Jexua kien jgħix l-istruzzjonijiet tal-Alla, Jexua kien jgħix it-Torah kollha kemm hi. U għalhekk għalilna imxu warajja. Illa għaliex dawk li verament ifittxu lil Alla, dawk li verament iridu li jimxu wara Alla, Alla itihom dak l-erf. U meta nirċievu dak l-erf xiġri nikbru u nimmaturaw flimkien. Id-deċiżjoni li għandna hija din. Se nimxu wara Jexua l-Messija, is-Sid u s-Salvatur tagħna mingħajr tama li nistgħu nkunu bħalu, jew ser nimxu warajh bħala studenti tiegħu, bħala disċipoli tiegħu. Dik hija l-mistoqsija li rridu nagħmlu f'dan il-programm. Inti kif qed tgħix? Inti qed tgħix u qalbek maqtuwa li qatt ma tista' toġob il-Alla? Jew inkella ser tagħmel dak kollu possibbli biex tipprova tagħmel dak li Alla l-inqas qed jgħidlek u tkun disċiplu ta' Jexua il-Messija. Il-fatt li nażlu li nimxu warajh hija t-tama li nistgħu nkunu bħalu. Din hija xi ħaġa li toħroġ anke mill-istudji meta naraw matul l-istorja rabbini l-istess bħalma kien jagħmel anzi Jexua
Jaxua nafu li ġabar 12 l-apostlu, ġabarhom kienu għadhom żgħar, kienu għadhom żgħażagħ, ma kienux xjuħ bħal maħna mdorrijin naraw, u kienu jkunu dejjem miegħu mdendlin maħwejġu dejjem kull fejn imorru warajh. Kienu jippruvaw jagħmlu dak li kien jagħmel hu, jimxu kif kien jimxi hu. Dan huwa dak li rridu nagħmlu aħna. Għalhekk Jaxua għalilna ejjew u imxu warajja. Meta nimxu wara Jaxua nikbru fil-erf spiritwali. U għaldaqstant bħalma qed jgħidilna anke hawnhekk l-Evanġelista fejn qed jgħidilna t-tifel baqa' jikber u jissaħħaħ minn bl-erf u l-grazzja tal-Alla kienet fuqu, hekk ukoll aħna meta nażlu li nimxu wara Jaxua li huwa t-Torah ħajja, meta nażlu li noġbu lill-Alla permezz li nobdu l-istruzzjonijiet tiegħu, aħna nikbru mhux biss fis-saħħa, mhux biss fl-età, mhux biss insiru tfal adulti, imma wkoll nissaħħu u nintlgħu bil-erf tal-kelma ta' Alla. Ejja nikbru flimkien mimlija saħħa u erf bibtiegħi, erf illi ġej mis-sema. Erf illi permezz tiegħu nsibu favur falla u anke fil-bniedem l-istess kif qed jgħid l-istess salmista hawnhekk vers 50 fejn jgħid u hekk Jaxua baqa' jikber fil-erf fis-snin u fil-grazzja quddiem Alla u quddiem il-bnedmin. Imma fuq kollox, ejja nemmnu li nistgħu nikbru f'toroq mhux normali. Ejja nemmnu li aħna nistgħu nikbru bħalma kiber Jaxua meta qed ngħid toroq mhux normali, mhux toroq tad-dinja. Ella xaħna fajnejna l-affarijiet tad-dinja jidhru normali. Aħna ma rridux nimxu ma dik in-norma, aħna rridu nimxu ma dak li hu spiritwali, sopranaturali u s-sopranaturali mhuwiex fajnejna normali. U allura f'dik it-triq irridu nimxu, meta nimxu f'dik it-triq nikbru, meta nimxu wara Jaxua nissaħħaw, meta nimxu wara il-kelma tal-Alla ħajja nintlgħu bl-istess serv tal-kelma tal-Alla. Għalhekk ġie Jaxua biex nimxu warajh u nkunu bħalu. Nkunu bħalu ma jfissirx li nsiru Messija, huwa biss il-Messija ta' Iżrael. Huwa biss dak il-bniedem li permezz tiegħu nistgħu nsalvaw. Ma biex insalvaw ma jfissirx li nollu jdejna u ngħidu għamelu ħallelujja waqt is-service. Biex insalvaw irridu nemmnu li Jaxua huwa l-kelma tal-Alla ħajja u għaldaqstant irridu nimxu warah, irridu nimxu wara l-kelma tal-Alla. Il-kelma tal-Alla tgħid li pereżempju hemm daw is-seba' festi, Pentekoste hija waħda minnhom, u Alla jgħidilna li rridu niċċelebrawha minn ġenerazzjoni għall-oħra. Meta nimxu wara Jaxua ħbib tiegħi l-istess bħalma f'Jaxua, Alla isib fina l-għaxqa tiegħu. U dak huwa l-iskop tagħna, dak huwa il-lejm tagħna, dak huwa il-gowl li għandna nħarsu lejh, illi b'dak li nagħmlu nkunu ta' għaxqa fajnejn Alla. Ejja ħalli nagħlqu tal-baqsira Mister Qaddis Alla tagħna, Sultan tagħna, Kreatur tal-Univers, mulej niġu quddiemek u nirringrazzjawk mulej li fik nistgħu nikbru Mister Qaddis, nirringrazzjawk tas-saħħa li inti ttina mulej, nirringrazzjawk tal-opportunità li qed tittina biex ingawdu dan għall-omor, imma t-talba tagħna Mister Qaddis mhijiex biss li insiru minn insiru adulti, imma t-talba tagħna hija li nirċievu l-erf tal-kelma tiegħek mulej, għallibna kemm sabiħa it-Torah tiegħek Mister l-istess bħalma qallek is-salmista Mister Qaddis, iftħinna għajnejna għas-sabiħ tat-Torah tiegħek. Mulej niġu quddiemek u nirringrazzjawk illi permezz tiegħek aħna nimxu l-qudiem f'ħajjitna, nirringrazzjawk tas-saħħa li din qed-tina, nirringrazzjawk tal-kelma tiegħek li inti tajtna biex nimxu warahha. U t-talba tagħna hija mulej li tiftaħilna għajnejn u tiftaħilna qalbna. Mhux biss biex naqraw il-kelma tiegħek mulej imma biex nimxuha, biex nagħmluha, biex nimxu letteralment fil-passi ta' Sidna Jaxua il-Messija u hekk mulej inti ssib l-għaxqa tiegħek fina bħala uliedek bħala l-poplu tiegħek Iżrael. Mister Qaddis fisem ibnek Jaxua is-Sit u s-Salvatur tagħna l-Messija ta' Iżrael, il-Prinċep tal-Paċi, Re tar-Rejiet, irresqulek din it-talba quddiem it-tron tiegħek għall-glorja tiegħek. Amen. Sakemm nerġa' narakom fil-programm ta' għada ħbib tiegħi fi żamm sħabi ta' Malta Messjanika
Insemmilkom.